Il-Kurja tal-Arċisqof qed ħejji pjan ta' kontinġenza għal kulleġġ San Albert f'każ li dan ma jiftaħx fis-sena skolastika li jmiss. Fi stqarrija il-Kurja qalet li qed ħejji pjan ta' kontinġenza biex tilqa' fl-istrutturi edukattivi tagħha l-istudenti u l-istaff tal-kulleġġ San Albert jekk l-iskola ma tkunx f'pożizzjoni li tiffunzjona fil-bidu tas-sena skolastika li jmiss. Permezz tas-Segretarjat għall-Edukazzjoni Kattolika, il-Kurja spjegat li ilha diversi ġimgħat involuta b'mod attiv f'diskussjonijiet sabiex tiġi identifikata it-triq il quddiem għal partijiet kollha. Din is-sitwazzjoni żviluppat wara li l-Ordni Dumnikan li hu responsabbli minn dan il-kulleġġ keċċa lil Mario Mallija minn Surmast. Fl-istqarrija il-Kurja esprimiet id-diżappunt tagħha li l-kwistjoni għadha mhix solvuta ftit jiem qabel il-bidu ta' sena skolastika ġdida. Qalet li lan jibqa' wieħed li d-diskussjonijiet bejn l-Ordni Dumnikan u l-Union tal-Għalliema l-MUT iħallu riżultat pożittiv. Intant fi żviluppi oħra, it-tmexxija tal-Kulleġġ San Albert esprimit it-tħassib tagħha għat-tentattivi tal-Union tal-Għalliema l-MUT biex twettaq dak li sejħitlu sabotaġġ biex nhar it-tnejn li ġej il-kulleġġ ma jiftaħx il-bibien tiegħu. Fi stqarrija il-kulleġġ qal li saret laqgħa sabiex tinsab soluzzjoni iżda skont il-kulleġġ żewġ membri ma kkoperawx mal-kap tal-iskola sekondarja sabiex issir it-timetable għas-sena skolastika li jmiss. F'din l-istqarrija il-kulleġġ qal li se jżomm lill-Union responsabbli ta' dawn l-azzjonijiet. Il-kulleġġ appella lill-MUT sabiex l-istudenti tas-sekondarja ta' dan il-kulleġġ ikunu jistgħu jitlu l-iskola b'mod normali bħalma se jiġri fl-iskola primarja tal-istess kulleġġ. Il-kulleġġ qal li jemmen li se tinstab l-aħjar soluzzjoni fl-interess tal-istudenti u l-edukaturi ta' dan il-kulleġġ mingħajr il-bżonn ta' pjanijiet ta' kontinġenza. Intant fi stqarrija il-Union tal-Għalliema l-MUT qalet li l-kulleġġ San Albert qed jitmexxa mir-rettur u minn bord b'inkompetenza assoluta. L-MUT qalet li hija konsistenti fil-pożizzjoni tagħha li l-ftuħ tal-kulleġġ isir meta tirreżenja t-tmexxija tal-iskola. Qalet ukoll li tinsab infurmata li numru ta' ġenituri neħħew lil uliedhom minn din l-iskola.